F'Settembru tal-2023 l-impjiegi full-time żdiedu bi 8.0% filwaqt li dawk part-time bħala impjieg ewlieni żdiedu bi 3.5% meta mqabblin ma' Settembru tas-sena ta' qabel. Dan ħareġ minn stqarrija tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika dwar ix-xogħol irreġistrat f'Settembru tal-2023. Fil-fatt l-NSO jgħid li l-persuni reġistrati b'impjieg full-time laħqu l-278,677 ħaddiem. L-attivitajiet ta' servizz amministrattiv u ta' sostennu l-attivitajiet ta' servizz tal-akkomodazzjoni u tal-ikel kienu l-aktar żewġ oqsma li waslu għaż-żieda fix-xogħol meta mqabblin ma' Settembru tal-2022. L-NSO nnota wkoll li x-xogħol full-time irreġistrat fis-settur privat tela b'20,342 persuna għal 226,221 ħaddiem. L-impjiegi fis-settur pubbliku żdiedu b'207 għal 51,452 ħaddiem. L-att ta' nies irreġistrati li jaħdmu għal rashom full-time tela b'726 meta mqabbel ma' Settembru tal-2022, mentri l-att ta' persuni reġistrati bħala impjegati żdiedu b'19,823. L-irġiel li jaħdmu full-time żdiedu bi 8.4% filwaqt li n-nisa żdiedu b'7.3% fuq is-sena ta' qabel. Intant f'Settembru tal-2023 l-impjiegi reġistrati bħala part-time żdiedu b'6.3% meta mqabblin ma' l-istess xahar tal-2022. L-oqsma li l-aktar wassu għal din iż-żieda kienu l-attivitajiet professjonali, xjentifiċi u tekniċi u s-settur tat trasport u l-ħażna. L-att ta' nies kellhom kemm impjieg part-time kif ukoll ieħor full-time laħqu il-41,134, żieda ta' 8.7% meta mqabbel mal-istess xahar fl-2022. Min-naħa l-oħra l-persuni li kellhom biss impjieg part-time kienu jammontaw għal 33,926, żieda ta' 3.5% meta mqabblin mal-istess xahar fl-2022.